Inħarġet ir-raba' sejħa tal-Malta Community Chest Fund Foundation ta' fondi għal proġetti minn għaqdiet volontarji. Proġetti soċjali li jtulu għal massimu ta' sena u nofs. Din is-sena il-fond huwa ta' €1,000,000, żieda fuq is-snin ta' qabel. Flus li jiġu mill-ġabra annwali l-istrina li s-sena li għaddiet qabżet il-€5 miljun. Huma proġetti soċjali din id-darba ħsibna prattikament f'kulħadd. Ħsibna f'aqdiet volontarji żgħar, u allura għandna proġetti żgħar ta' mhux aktar minn €7,000. Ħsibna fi proġetti akbar ta' mhux aktar minn €30,000 u għall-ewwel darba wkoll ħsibna f'dak li ngħidulhom platforms, networks ta' qdiet volontarji li qegħdin flimkien biex jaħdmu bris għan partikolari u hemmhekk il-massimu huwa €45,000. Ġifieri bażikament ħsibna firxa sħiħa ta' azzjonijiet minn dawn il-laqdiet volontarji. Dawn il-fondi se jitqasmu lil laqdiet volontarji reġistrati u konformi mar-regoli li japplikaw għal għadd ta' proġetti soċjali.